Inselmulkom minn ġewwa Liverpool, aħna The Busker, wasalna f'tmiem il-ġimgħa wara żewġ rehearsals uffiċjali li kellna fl-arena li fej uffiċjalment ħajsir l-Eurovision. Kellna rispons tajjeb ħafna u anke min-naħa tat-tim kulħadd kien bil-kmiem imxammar biex kemm jista' jkun ikollna l-aqwa prestazzjoni fit-3-9 ta' Mejju. Bħalissa ħaninsabu ħammur daqsxejn ħarġa żgħira u tagħmel ħafna xita barra, imma kumparat ma' Malta nistennew għax-xemx. Bħal dejjem nixtiequ nirringrazzjaw il-Maltin kollha li qed isegwu dal-programm. Nixtiequ ngħidulkom grazzi ħafna tal-tajtuna l-opportunità tal-li tajtuna l-blessing li niġu hawnhekk nirrappreżentaw il-pajjiżna, mhijiex xi ħaġa li qed nieħdu lightly, qed nieħduha bis-serjetà ħafna u jekk Alla jrid dejjem tuħax prestazzjoni mill-aqwa, grazzi. Ninsabu ċitati ħafna għal-ġimgħa d-dieħla kif issa nhar it-tlieta jkollna l-ewwel semifinali fejn ħandoqqu fit-tieni pożizzjoni. Nafu li mhux qegħdin f'sitwazzjoni faċli, però qed naħdmu kemm nifilħu u nemmnu ħafna fil-prodott li ħantellaw dakinhar. Ovvjament mir-rehearsals li kellna għarafna li hemm xi affarijiet li għadna rridu nirranġawhom. Infatti għadha għandna ġurnata sieħa impenjattiva bir-rehearsals u anke matul il-weekend, imma again nemnu fil-prodott tagħna u grazzi ħafna tal-li qed tissapportjawna bis-saħħa tagħkom qed tittuna kuraġġ biex aħna niddeliverjaw l-aqwa performance għana ġewwa Liverpool.